Imħabbra verżjoni ġdida mtejba tal-iskema Get Qualified. L-iskema issa se tibqa' miftuħa sal-31 ta' Diċembru 2030 u se tifoka fuq ħiliet importanti għall-ekonomija tal-pajjiż. Il-kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise George Gregory qal li din l-inizjattiva ġiet imtejba biex tallinja mal-miri tal-Viżjoni Malta 2050. Inizjattiva li komplit fuq l-antika imma ġiet miljorata ħabba kif għaddej l-ekonomija u xirridu naraw mill-istudenti u xirridu jaraw l-intrapriża. Dejjem nenfissaw li n-nies jibqgħu jaġġornaw ruhom, jitalmu biex l-iskills tagħhom ikunu adattati għall-ekonomija kif nimixja u fejn sejra l-qudiem. Dan it-titjib se jsir fosthom il-promozzjoni ta' studji relevanti għall-industrija, enfosi fuq suġġetti STEM u integrazzjoni tal-Higher Qualification Scheme. Però mhux hekk biss, rajna li f'dawk l-skills li l-pajjiż għandu bżonn introduċejna bonus addizzjonali li kważi meta inti tikkalkulaħ nkunu qed nikkaverjaw l-ispiża tal-kors kollu. U dak huwa kif qed inħarsu bil-fatti l-implementazzjoni ta' Viżjoni Malta 2050 sabiex naraw li bħala pajjiżna mhux biss ikollna tkabbir ekonomiku, ikollna tkabbir ta' kwalità u li dak ifisser li allura anke fejn tidħol remunerazzjoni u pagi tal-ħaddiema nkunu nistgħu jelevaw ruhom il-qudiem għaliex ikollhom aktar skills li jirrikjedu l-pajjiż. Hawn il-Ministru għall-Ekonomija u l-Intrapriża Silvia Xkembri kien qiegħed jirreferi għal bonus fiskali addizzjonali għal kwalifiki fuq sma STEM. Il-Ministru spjega wkoll li se jingħata appoġġ ukoll għal dawk li jlestu studji ta' livell ta' dottorat. Dan fil-waqt li b'mod ġenerali din l-iskema se tibqa' tingħata permezz ta' krediti ta' taxxa fuq spejjeż eliġibbli. L-iskema tintroduċi wkoll miżuri ġodda biex titnaqqas il-burokrazija fosthom ftehim diretti ma' istituzzjonijiet edukattivi. Fl-istess waqt l-iskema mtejba se tara l-estensjoni tal-perjodu ta' użu ta' kreditu ta' taxxa għal 15-il sena u possibilità li wieħed jibbenefika minn krediti sa' 4 korsijiet f'perjodu ta' 5 snin. Se ssir sistema aktar ġusta ibbażata fuq acts jew sigħat ta' tagħlim.